Hello, Gwida kienu l-ewwel li ġabu intervista tiegħi mal-klieb ma' Dina Nelson u Norbert. F'nofs ħolqa ftakar hemm baħr, il-baħr la kulħadd jifbiż dawn l-għajnejn li ġarbu l-far. Ħdejn tal-ħalib bib il-belt, niftakrek tistennili. Ta' ġentlom li dejjem kont, tal-linja ħsibtlu kmini. X'in rajtek tbissimtu lejk irsat, bis-serqa bewsa li lek zerzat. U flimkien, imxejna tnej flimkien, saba fi strada stretta intu jien. Bħal ħolqa li dejjem iddur, fil-belt tagħna sibna n-namur. Bħal ħolqa li dejjem iddur, fil-belt tagħna sibna n-namur. Rana nibdew waqfa fis-suq u nixja sal-barrak ta' fuq, bil-lif ninżlu niklu biswiet ix-xaqt wara marra ma tispiċċa qatt. Fil-mod nduru madwar is-suq nammiraw dal-belt il-vera fjur, nisimgħu u tisir kon katedral, ntemmu kunċert fit-teatru rjal. Bħal ħolqa li dejjem idur, fuq bank fi Pjazza San George, waqafna ntennu kemtejn. Niddieħku bina nfusna u nilabu tnejn bl-idejn. Kont smajtek tfisfis li f'widnejja, li għal dejjem rid tibqa' ħdejja. U jitfit iltqajna f'dak il-ġnien, Hastings inna mrajna bla waqfin. Bħal ħolqa li dejjem iddur, fil-belt tagħna sibna n-namur. Bħal ħolqa li dejjem iddur, fil-belt tagħna sibna n-namur. F'nofs ħolqa kien hemm baħr, il-baħr li ra kulħadd li biss dawn l-għajnejn ġarbu l-far. F'nofs ħolqa ftakar hemm vojt, il-vojt li ħassejt jien rittek miegħi.